Iċ-ċentralizzazzjoni li l-Gvern ordna fl-istampar kollu tiegħu taqdil ftit fil-waqt li sservi ħażin lil bqija tan-nies. L-ilmenti tal-Union tal-Għalliema MUT dwar iċ-ċentralizzazzjoni tal-istampar fil-qasam tal-edukazzjoni huma mill-aktar ġustifikati u l-Partit Nazzjonalista jappoġġjahom bi sħiħ. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li jemmen f'amministrazzjoni eqreb lejn min suppost iservi, għalhekk fl-edukazzjoni kien iddeċentralizza u ħalla deċiżjonijiet xierqa fidejn l-għalliema nfushom u fidejn il-kapijiet tal-iskejjel. Il-filosofija tal-Partit Nazzjonalista li qarreb id-deċiżjonijiet lejn in-nies tidher ukoll fil-kunsilli lokali, fil-konsumatur ħieles fl-għażliet tiegħu, fl-investitur liberu jinvesti fejn irid, fil-ġenituri ħielsa fl-għażliet dwar l-iskejjel għal uliedhom, fl-istudent ħieles fl-għażliet edukattivi tiegħu, fil-liberalizzazzjoni tax-xandir fl-istampa ħielsa u f'ħafna oqsma oħra. Min-naħa l-oħra, il-Gvern Laburista qiegħed jiċċentralizza fl-interess tal-ftit tal-qalba. Hekk qed jagħmel notorjament fil-kunsilli lokali li neħħilhom deċiżjonijiet ewlenin u fondi. Iċ-ċentralizzazzjoni ġib ukoll ineffiċjenza. L-istudenti u l-għalliema jkunu moqdin ferm aħjar meta d-deċiżjonijiet jeħduhom qrib min suppost iservu, jiġifieri l-istudenti. Naturalment, id-deċiżjoni tal-Gvern dwar l-istampar fl-edukazzjoni tqarreb id-deċiżjoni lejn min fil-fatt se jservi, jiġifieri li t-leminija tal-Prim Ministru. It-temp tgħid l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista.